F'dinja fejn l-arfin dwar is-saħħa mentali qiegħed dejjem jikber u jingħata iżjed importanza, b'mod speċjali fost dawk li jaħdmu ma' persuni vulnerabbli, tħabbar ftehim innovattiv li jista' jkun pass kruċjali lejn bidla kulturali fuq il-post tax-xogħol. Kollaborazzjoni bejn l-Amministrazzjoni tar-Residenzi San Vincenz de Paul u l-Fondazzjoni Richmond se twassal għal programm ta' taħriġ lil ħaddiema fis-saħħa mentali. Il-ftehim ġie ffirmat riċentement mill-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Jurgen Sunes u l-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Daniela Kalleja Bitar fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Aġużgalja u s-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għas-Saħħa l-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele. Dan il-programm ġdid se jibbaża fuq 3 pilastri ewlenin: l-edukazzjoni, l-arfin u l-prevenzjoni. B'kollox żewġ tipi ta' korsijiet se jkunu offruti, wieħed immirat lejn l-ambjent tax-xogħol in ġenerali u ieħor b'fokus partikolari fuq il-kura tal-anzjani. Il-korsijiet se jsiru fiċ-ċentru tat-taħriġ tal-istess istituzzjoni b'parteċipazzjoni obbligatorja minn nurses u charge nurses, grupp li hu fuq qudiemnet fit-trattament dirett ma' pazjenti vulnerabbli. Dr. Aġużgalja sostena li dan il-programm juri kemm qed tittieħed bis-serjetà is-saħħa mentali fl-ambjenti professjonali, b'mod partikolari f'dawk li jinvolvu kura sensittiva. U żied jgħid li din l-inizjattiva se tgħin biex tinħoloq mhux biss esperjenza ta' kura aħjar għar-residenti, iżda wkoll ambjent ta' xogħol b'saħħtu u sostenibbli għal ħaddiema nfushom. Is-saħħa mentali hija parti importanti mis-saħħa tal-persuna u importanti li taqbadha minn kmieni. U għalhekk waħda mill-affarijiet importanti kienet li jaraw dawk il-sintomi sottili ħafna jibdew jindunaw bihom u jkunu jistgħu jagħtu kura f'waqta biex ma jħallux is-saħħa mentali tagħhom tiddeterjora aktar. Fl-istess waqt ukoll però qegħdin naraw ukoll li bħala caring professions dejjem ikun hemm problemi, hija problema li jkollok anke ċertu ammont ta' burnout u allura l-ħaddiema nfushom ikunu nistgħu nieħdu ħsiebhom ukoll u jkun jista' jaraw is-saħħa mentali ta' xulxin. Min-naħa tiegħu Jurgen Sunes enfasizza li dan hu pass konkret lejn titjib fil-kwalità tal-ħajja professjonali tal-impjegati. Il-programm se jkompli matul is-sena kollha bilan li jinkludi numru dejjem jikber ta' ħaddiema u jsaħħaħ il-kultura ta' għarfien u rispons lejn is-saħħa mentali fih dan l-istituzzjoni. Din l-inizjattiva tista' tinbidel f'mudell nazzjonali li jservi bħala eżempju għal entitajiet oħrajn f'diversi setturi.